Kom anka ma' diversi wirjiet oħrajn, sfortunatament ma' nispazju għal kulħadd, però min jixtieq jibatilna wara nofsinhar @tvm.com.mt l-istess indirizz illi fuqu nieħdu ħsieb inwieġbu kull email illi tibatulna intom. Mattejus, kif aħna? Tajjeb ħafna, inti. Inti wkoll tħadd diġà fl-atmosfera tal-ġimgħa kbira ġejt bl-iswed? Jista' jkun ta' jiena ħsbek tgħidli l-iswed u sħana, Għax ħadd il-Juve llejla? Kull meta semmi xi ħaġa ma tantx iġibilna l-akkin. Jena nbidlu s-suġġett ma kemm jista' jkun. Il-lejla nemmen illi tistgħu tirfu. Okay, ma ħja ma tgħidx inti just in case. Le, mhux se nitkellem. Kemm beħjam fuq il-kuxjenza just in case. Le, nassigurak illi ma tix għalfejn. Però naħseb li tistgħu tirfu. Naħseb li għandkom biex tirfu, għana poġġija. M'għandix dubju. M'għandix dubju. Ix-xewqat imma hija storja differenti. Però kulħadd jixtieq li jidher nies dan is-sajf. Ekku, u fil-fatt, Ġan, biex anka inti kollok ċertu emozzjonijiet, tajjeb ġifieri emozzjoni ta' kif qed tajt inti tħossok tajjeb, emozzjoni li tħossok kuntenta li tkun komda, dak kollox jibda mill-mozzjoni. Flima sens, ġifieri anke jekk pereżempju aħna jkollna problema, Ġan. Normalment it-tendenza b'mod naturali hija illi jekk jien għandi problema ninqata' minn man-nies. Nibqa' d-dar, newden fuqha, ma jkollix ftit nara nies, u mbagħad ninalaq fija nnifsi. Ninalaq fija nnifsi nafu x'jiġri nsib il-kumpanija flikel waħdi naqqar u nagħmel. Meta fil-verità tibda tħoss, ma nafx għax ħafna dejjem insemmu likel. Tara u min meta jħossu ħażin jintefaħ. Jiġi bloated ukoll. Jista' jkun ukoll anka dik hija anka reazzjoni tal-istress. Dak li anka jgħidula pereżempju l-istress belly għal mod tal-kelma mill-famuża virbelli. Ekku. Assoċjata tiġri umana. Waħda? Waħda, jina forsi nara iktar. Vera? Forsi. Ma waħda nafta minni partikolari gustuża dik. Dik barrel. Beer barrel, mhux barrel. U imbagħad iktar komuni f'kull ġeneru huwa l-istress belly anka tara tfal. Jiġifieri b'ċertu stress belly. Issa tgħidli mela hemm tip ta' żaq differenti. Dan hemm anka ċertu reazzjoni tal-ġisem, per eżempju għal ċertu ikel li ma jaqbilx miegħek. Meta inti tkun bloated jgħidulu għax tkun kiel xi ikel li mhux bil-fors, u importanti ħafna u importanti nagħmilha ċara, mhux bil-fors li jkun ikel junk. Ġifieri naf min pereżempju jibblowtjah għal-mod tal-kelma l-frawli. Naf min jibblowtjah il-brokkoli. Ma jfissirx illi għax lilek jibblowtjak lilha jibblowtjani. Però mbagħad hemm affarijiet li huma ħafna iktar komuni. Pereżempju kważi kull min tisma' u kull min taf il-ħalib ma tantx jaqbel miegħu. Il-gluten, il-wheat. Allura jkun hemm ċertu ingredienti li huma aktar komuni f'aktar problemi li nsibu. Anyway, u kif wasalna bħal speċi għal dak l-argument, Ġan, għax konna qegħdin ngħidu illi meta inti tkun anke ċertu emozzjoni negattiva, tingħalaq fik innifsek u tipprova ssib ir-refuġju fl-affarijiet, u dawn l-affarijiet normalment ikunu anke junk u fost is-sintomi tħossok guilty għax inti. Mela mhux biss kellek problema ma' mort iż-żboka u żitt oħra, eżatt, u bataj ma xi ħruq ta' stonku għajma ma nistax nagħmel toilet, so on and so forth. Sew ġieħ ta' ras ġieli. Prosit, ekku. Meta dan kollu, tgħidli wara kulħadd bravu, però aħna għalhekk nisbaljaw biex nitalmu minnhom, nittamaw. Dan kollu jista' jiġi evitat u inti ħadd tħossok ħafna ħjar kieku b'dik l-emozzjoni inti krejajt mozzjoni. Tajt, oj, jien għandi problema, ħanqum minn hawn ħamur mixja. Jew ħamur minn hawn u pereżempju anke bqajt id-dar stess bil-piġama ħanoqgħod tilgħu niżla taraġġ. Jistgħu jgħidu li miġnuna, jistgħu jgħidu li ma nafxiex, imma il-fatt jiena naf li ħanoqgħod niċċaqlaq naqra. L-ewwel nett mhux se nibqa' ma nafx tiġrilek Ġan. Eżatt. L-istress qisu jaqbad juġak u jdejk, kollhom kien. Ma li qbad tiċċaqlaq dak l-uġieħ beda jonqos mill-ewwel. Fatt ħafna huma dawk anke li seguna għaliex ġieli nikkomunika ma' diversi telespettaturi li pereżempju jgħidu li naħseb għandi l-fibromyalgia jew naħseb illi qed taffettwani hekk. Però mbagħad kif wieħed jibda jiċċaqlaq tiskanta ma jisu miraklu. Le, tajba hija Ġan fuq dak is-suġġett. Mela aħna normalment qisu jkollna xi ħaġa tlu fitxu fuq l-internet, jibda jtik lista ta' xi jista' jkun. Jista' jgħidlek mhux jew jista' jwaslek literalment li beżdak li għadha ħatmut. Tajjeb. Jew li ħatgħix ħajtek id-disprata. Ekku, allura kemm hu tajjeb li tieħu parir minn tabib. L-ewwel qabel kollox biex tara verament x'għandek. Issa, kif qed tgħid tajjeb inti hemm min jaqbad jgħid għandi daw is-sintomi mela naħseb għandi hekk. Meta fil-verità jekk jibda jiċċaqlaq, jibda jiskopri li dawk it-traits, dawk is-sintomi qabli jnaqqashom. Jew jiġi li sparixxu. Jiġu li jisparixxu, ġifieri jekk xejn, jekk inti dejjem bil-qiegħda, ibda ċċaqlaq għax dak l-istess uġi ħajibda jonqos. Issa,
Però mhux fuq dak is-suġġett biss nixtieq naqbad ukoll illi aħna meta aħna qed nagħmlu mozzjoni, mela qed niċċaqalqu, x'tip ta' emozzjoni qed nikkrejaw. Mela apparti li jiena għandi problema u normalment ħafna nies jgħidulek waqt li qed niċċaqlaq bdejt naħseb fis-soluzzjoni. Għax waqt li bqajt ħares li għajek jew newden bil-kwiet, ma stajx niqala minna. Bdejt niċċaqlaq u jisu l-moħħ beda jaħdem aħjar, ġismi beda jaħdem aħjar, bdejt inħossni tajjeb u bdew ġejjin l-idejat. Mela inti ftaħt il-bib. Però apparti minn hekk, aħna meta niċċaqalqu wara ħansibuna li aħna aktar produttivi. Jiena ħobb nassoċja ma' għandek il-mobile qabattu maċ-charger. Meda beda jaħdem iktar fast, għalaqtlu l-applications, beda jaġġel iktar ukoll, eccetera. Ħanħossuna anka ħafna iktar kontenti. Għaliex għax kif ġiet tkellimna jiena u inti ġan, l-exercise għandu is-sintomi, għandu l-effetti illi anka ċertu antidepressants u anti-anxiety pills li ssib ġo fih. Jatuk. Pjuttost nażdar dan ngħid illi ħajatuk dawk il-benefiċċji mingħajr is-side effects li huma magħrufin jaġġu anke taqbad il-leaflet tal-antidepressants il-lista ta' side effects hija Ma jfissirx li min ġie rakkomandat xi antidepressiv iwaqqaf milli ħodhom. Ibqa' ħudhom u għamel l-eżerċizzju kollu mbagħad terġa' konsulta mat-tabib biex ma nifhemux ħadd. Eżattament, u kull każ huwa differenti kif ittajt inti ġan. U hemm każijiet fejn anke s-sikjatra jgħid lill-pazjent isma' jekk inti ħażit l-exercise għandi bnejn nirrevedilek l-ammonti jew it-tip li qed tieħu. Possibilità mhux bil-fors imma possibilità. Ma possibilità li ssir spissa di. U hemm min terġa' Anke jgħidlek diversi psikjatri jgħidulek illi jekk m'intix ħadd iċċaqla ħajkolli nirrakkomandalek daw il-pilloli. Ara, ġan, u anka psikologi u psikjatri tal-affarijiet tagħhom, normalment meta jsiru jafu l-bniedem jistaqsuh ċertu mistoqsijiet. Isma' tixrob matul il-ġurnata għax ngħidu kif inita. 70% ta' ġismek huwa ilma. Mela jekk inti m'intix tixrob, kif qed tippretendi li ġismek jaħdem sew? U moħħok se jaħdem sew, kif jista' jkun? Mela dik number one. Dika, jien ma nistax nifhimha li titkellem ma' ħafna jiġifieri għandi raba tiegħek illi titkellem magħhom u tgħidhom isma' jekk ma tieħux żewġ litri ilma, jiġifieri spiċċajt fil-punt issa ovvjament la jiena psikjatra u Le, mhux hekk. Imma meta dak li jkun ngħidlu isma' tgħidlix bl-uġieħ li għandi, jekk min tista' tibda tixrob żewġ litri ilma, inutli titkellem. Da jisa qed tajt, jiena ħobb inġib dal-eżempju. Magna u ħallejta bla żejt. Kemm inti tajjeb. Preċiż, dak li kont se ngħid. Jien kont se ngħid karozza ma tajtix ilma, żejt u petrol. U ħadd toħodha għand il-mechanics kollha tajbin li hawn f'Malta u kollha qed jgħidulek isma' tajta petrol. Le, imma ra li naqax għandha. Żomm nara. Tipo għal darba. Ibda għandha. Mela l-ilma huwa massa. Sagrosan. Mela, il-mozzjoni, kif qed ngħidu li inti ċċaqlaq, ħadd ikkrea emozzjonijiet ġodda. Mela jekk inti mdejja, jekk int frustrat, jekk qed tħossok muġuħ fis-sens li staġnat bil-qiegħda, jekk problema m'intix kapaċi solvija. Ħafna drabi ħafna minna li konna dawn is-sitwazzjonijiet ma jkunux affarijiet li ħajqgħu li ta' ħajja jew imma kif nibdew nirrelataw magħhom nibda nġibhom jisom ta' ħajja jew ejja, hemm min jgħidlek eżempju għajjejt ix-xogħol, għandi moħħi daqsdinja. Nuqqas ta' ħeġġa. Pereżempju jgħidulek isma' mill-ġurnata x-xogħol mela jinsejjer l-exercise, meta jmorru exercise jgħidu waw, isu għadu jisbaħ, erġa' bniedem ġdid jien. Għaliex? Għax anke moħħok meta jgħejja, isu aħna għandna barmil ġan. Li bl-exercise qed tbattlu bħall-istress, bin-nervi, negattiv. Forsi frustrat, dak ukoll huwa barmil ieħor illi inti bl-exercise kull darba qed batlu. Issa tista' tbattal xi darba jew oħra mal-partner, mal-mara, mar-raġel jew mat-tfal, jew ma' xi kollega mbagħad bat il-konsegwenzi. Jew tbatlu fl-exercise u biex tbagħat gawdi inti imma anka ħajgawdu ta' madwarek għax dik il-pożittività hija. Iltqajt ma' każ Trump ħafna għaliex persuna li tagħmel l-eżerċizzju xorta waħda kienet tħossha b'dawn l-elementi. U ġie rakkomandat lilha li tbiddel l-eżerċizzju. Bla dubju, prosit. Kemm sens? Ħafna. Meta l-bniedem jiddejjaq jagħmel l-istess ħaġa, għalhekk ġieli anke semmejt ġimgħat oħrajn ġan, kemm importanti li tiltaqa' ma' nies differenti, li tħaddem anke body parts differenti, li tagħmel exercises differenti. Għax il-bniedem meta ħajbqa' jagħmel l-istess ħaġa day in day out kuljum ħadd ixba'. Ġifieri jekk jiena ħampoġġi lili nnifsi fiż-żarbun ta' minna tisegwini. U jgħidlek isma' jiena mmur siegħa niġri kuljum. U għad fadalli tajjeraw. Tibda ta' ħażin. Illi qed ikollok toqgħod qum kmieni jew inkella tmur wara x-xogħol biex tiġri. Alright, tieħu pjaċir l-atmosfera kif qed tgħid inti dawma, imma m'intix qed tara riżultat u dawk iwaqqgħu iktar ħażin. Naqblu. X'tissuġġerixxi? Prosit, mela kieku inti ċempilt li wet li dawn l-affarijiet ġan kont ngħidlek l-ewwel qabel kollox minn wieħed sal-10. Kemm taħseb li qed tiekol b'tali mod li qed jgħinek biex neħħi dak it-tajjer?
Kan nibdew minn hemm. Ġifieri nagħmel dak li jidru self-test. Okay. Jekk aħna ngħidu 8, 9, 10, mela jista' jkun, ovvjament il-persuna jista' jkun li tħarref, imma Jew il-kejl tagħha huwa differenti. imma jien assumu li qed tgħid il-verità jkun 8, 9, 10, mela ma tkunx dik l-issue. Però jista' jkun ukoll illi kif qed tgħid tajjeb inti għax ġismek dara dejjem jagħmel l-istess ħaġa. U għax again naqbdu naqra l-kejl minn 1 sa 10 pereżempju, ngħidilhom kemm tħossok li qed tirsisti? Kieku jiena kelli niġi miegħek, inkun nistgħu nitkellmu kif qed nitkellmu fuq it-telefon. Waqt li qed niġru. Waqt li qed niġru jekk jgħidu li iwa da m'intix qed tirsisti. Għax inti suppost ġan meta qed tagħmel exercise effettiv, ma tkunx qed titkellem bla mod. Nifsek maqtuħ. Alright. Okay? Allura anka dak il-livell ta' intensità ħajħollu jorbot. Imma jekk anka dik l-intensità training qiegħda hemm, normalment huwa sintomu ċar illi ġismek wasal iż-żmien li jibdel dak li qed jagħmel. Mela forsi, u mhux forsi hija probabbli, ġismek għandu bżonn iħaddem partijiet oħrajn, għandu bżonn iħaddem iktar il-muscles, aktar milli dak li jgħidulu il-cardiovascular system, għax aħna bil-ġiri nkun qed nużaw dis-sistema ta' ġisimna l-iktar marbuta mal-qalb u man-nifs, waqt illi forsi is-sistema tal-muscles tagħna mhux qed tiġi użata. U jaf ikonna bżonn nużaw Bla dubju ta' xejn, normalment ara ġan, ir-riċetta hija bbażata fuq 3 pilastri. Inti xtiekol, dak li jgħidulu anka dal-cardio training, ġifieri exercises, m'għandekx għalfejn toħroġ barra fit-traffic jew għall-exhaust, imma tista' anka fuq l-istess maduma, jekk inti eżempju taqbad tiġri fuq l-istess maduma, ġismek ma jimpurtax jekk hux fit-triq jew fuq l-art. Ġifieri kif qed jagħmel il-kamera minn hawnhekk, eżatt, pereżempju, wara l-kamera minn fuq ix-xogħol qed jolqod ġewġ safar debla waħda. Hemm dak il-ħin biss ta' jiċċaqla. Hawnhekk biss jiċċaqla. Le, dak il-ħin biss jiċċaqla. Dik il-problema. Issa, imbagħad il-parti l-oħra hija ovvjament fejn aħna nużaw is-sistema tal-muscles. Issa, meta aħna ħanużaw il-muscles, għax naf li jkun hawn ħafna nies, speċjalment anke nies li jsegwuk ġanu ta' dan ngħidlek prosit, serħu raskom li intom ħadd tiġu immuskulati iskom bodybuilder. Anka dawk in-nisa li taraw li huma bodybuilders dawk speċifikament ikunu jitrenjaw, jieklu u anka jagħmlu affarijiet oħrajn apposta għal dak l-isport. Biex jaslu hekk. Biex jaslu hekk, ġifieri ħadd ma jiġi bodybuilder. Mela stenna nara, serħinna rasna. Jekk jogħġbok. U ħanpoġġi li l-nifsi issa prova immaġinawni, ma poġġi li l-nifsi mara. Konċita u bil-leħja. Ma hija ma jidlux fil-kontroversja. Biss, ħafna minn nisa, din li qed tgħidilna inti huwa vera każ komuni. U jgħidulek jien ma rridx nitrenja għax ma rridx niġi bħal dawn l-atleti illi tarhom kollha formati u da, mela jiena ħaniġi nixbaħ iktar il-maskil u ma nibqax femminili. Prosit. U dik ħafna nisa. Ta' minni ċarawa. Iżommhom lura milli jibdew jitħarġu. Milli jibdew jagħmlu dak li suppost jagħmlu. Għax dik l-ironija, li ġifieri aħna suppost nisa u irġiel inħadmu l-muscles tagħna, mhux biss biex inti tkun b'saħħtek terfa' xir aħjar, mhux biex inti tħares fil-mera u forsi jekk għandek illum xi dendil f'idejk, fil-ħibs, eċetera, jonqos, imma parti minn hekk meta aħna ħanżidu l-muskulatura, it-toning, awtomatikament ħajitnaqqas ix-xaħam. Daw jaħdmu kontra xulxin. Isek għandek banju mimli ilma friżat, malli zitlu l-misħun, it-temperatura tal-ilma bdiet tinbidel. Ġismek l-istess, malli zitlu toning, kemm iżomm xaħam ħajonqos. Għax daw jaħdmu kontra xulxin. Ma dik number 1. Għalfejn mara ma tistax tiġi bodybuilder biżbal. Għax number 1 mara għandha biss 10% ta' testosteron illi hija l-kimika illi ħatejn lil-raġel biex jitella ċertu muscles. Mela jekk jiena u mara l-istess età, l-istess tul, l-istess kollox, ħanamlu l-istess training, hija għandha l-potenzjal li tiżviluppa il-muscles tagħha 10% tiegħi biss. 10% biss. Number 1. Minu bodybuilder qed jikol dita apposta ta' kwantitajiet kbar ta' ikel biex dak il-muscles jitla'. Il-training huwa intensiv u estensiv u tul tal-ħin u kollox. Apparti minn hekk jista' jkun hemm anke supplements u forsi affarijiet anke li ma tantx jissemmew biex nitkellmu ċar li anke jsiru għal dak il-kobor. Ħadd ma jsir bodybuilder biżball. Ħadd. Anzi jgħidulek kemm ili nipprova li snin twal biex jiena llum qiegħda forsi biġin ta' fejn nixtieq. Snin twal. Nista' nserraħ moħħ in-nies li biżball ħadd mhux se jaqbad jinbena. Anzi kif qed ngħidu. Kieku tiġi faċli għal dawk l-atleti li jagħmlu sigħat sħaħ ġranet snin wara xulxin biex jippruvaw jaslu f'dak il-livell. Taqsihom minn xi jgħaddu, ġifieri hija tremenda. Meta, fil-verità, jekk aħna nagħmlu exercises nofsija ta' lanqas 3 darbit fil-ġimgħa, fej fih il-weights li qed jintuża huma weights biex kif qed ngħidu jgħinu għat-toning, mhux xiru xmata weights biex nibnu s-saħħa.
Apparti minn hekk irid ikollna pjanta ikel illi jgħinna biex nitilfu. Ix-xaħam tajjeb hi. Imbagħad importanti wkoll li norqdu daqsxejn tajjeb kif qed nitkellmu, eċetera. Dan bl-ebda mod mhu se jwasslek biex inti tiġi mara immuskulata ħafna. Għax ir-reġiment ta' x'jagħmlu dawk il-bodybuilders huwa totalment differenti. Serraħtenna rasna u grazzi ta' dan il-ġimgħa d-dieħla nixtieq illi nitkellmu għaliex irċevejt l-lum kas minnhom diversi telefonati ta' nies li jseguna regolari. Li meta staqsihom x'għandek pjanat, se tagħmel, idu li xejn. Allura nixtieqek illi taqbad il-ħafna mill-nies li qed iseguna u tgħidilna il-xi ħadd li m'għandu xejn x'jagħmel u m'għandu xejn pjanat. X'inhu jagħmel ħażin u x'jista' jagħmel fix-xejn illi għandu. Nista' nagħlaq bdieħa li ma jdumux ġimgħa jistennewha? Jekk inti qed tagħmel xejn, kwalunkwe ħaġa illi qed tagħmel illum, jew kwalunkwe saħħa kif qiegħda llum, sa ġimgħa oħra ħadd tmur lura. Għax fil-ħajja xejn ma jmur il qudiem jew xejn ma jibqa' kif inhu, jekk ma nagħmlux ħaġa fuqu ħajmur lura żgur. Mela u x'inhu jekk inti għandek għal qalbek ma nafx il-ħjata u ħat tagħmel ġimgħa ma tagħmilx ħjata, inti ħatibda titlef il-prattika, eċetera. Jekk inti studjajt il-mezz għamilt l-eżam illum u nerġa' ntihulek ġimgħa d-dieħla, nassigurak illi l-marka diġà ħad tkun naqset. X'qed nipprova ngħid illi l-moħħ jew ħajmur il qudiem jew ħajmur lura. U s-saħħa l-istess. Grazzi ħafna Mattejus Grasso, aħna niltaqgħu miegħu bħallum ġimgħa, però ħaniltaqa' miegħek minn hawn u kwart